Il-liġi tal-standards dwar il-ħajja pubblika se tolli il-profil tal-Parlament Malti. Klim l-ex-speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anton Tabone li Mawa News tqar li fi żmien li jokkuba din il-kariga bejn l-1998 u l-2006 kemm il-darba saħaq fuq il-bżonn ta' liġi ta' dan it-tip. Il-Parlament irid ikun istituzzjoni awtonoma illi qiegħda taħdem u tkun li tipproponi x'għandu jsir biex kun hemm dawn standards kif għandhom ikunu fil-ħajja pubblika, kemm għall-membri tal-Parlament, għall-Ministri, min jassistihom u oħrajn. Nirrepeti għaliex kont nemmen u għadni nemmen li dik l-awtonomija poġġiet il-Parlament f'pożizzjoni li jkun jista' verament jipproponi, jiddetta x'għandha tkun u x'għandhom ikunu l-standards fil-ħajja pubblika. Fi żmien li serva speaker kien ressaq rapport biex jissaħħaħ il-Parlament, però ingħata l-ġenb. Tabone qal li l-liġi se twassal biex tagħmel tajjeb għall anomaliji b'mod li fl-aħħar il-Parlament ikun istituzzjonalizzat li jfisser li l-Parlament se jkun fl-istess livell ta' istituzzjonijiet rispettati f'pajjiżna. L-Ombudsman, l-Uffiċċju tal-Ombudsman u l-Uffiċċju tal-Awditur kienu autonomi. Dawka kemm l-Ombudsman u kemm l-Awditur kienu uffiċjali konsidrati bħala uffiċjali tal-Parlament, jiġifieri huma jissottomettu r-rapporti tagħhom lill-Speaker lill-Parlament. U allura konna fl-anomalija dak iż-żmien li għandek dawn iż-żewġ uffiċjali parlamentari li għandhom l-awtonomija fil-amministrazzjoni, fil-ġestjoni tal-uffiċċji rispettivi tagħhom. Fil-waqt il-Parlament kien konsidrat bħala dipartiment tal-Gvern. Żied jgħid li b'din il-liġi il-Parlament se jkollu iżjed responsabilità, allura se jkollu kontabilità iżjed minn qabel. Tal-istess fehma l-Professur Godfrey Pirotta li qal li l-liġi se tbiddel il-mod kif il-poplu jibda jħares lejn il-Parlament, Parlament li se jsir mudell tas-soċjetà. L-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż hija l-Parlament. F'dan il-każ iktar minn ieħor, il-Parlament allura irid ikun mutur tajjeb għas-soċjetà kollha. Dak li jiġri fih minn membri tiegħu u dak li jiġri barra mill-membri tiegħu għandu rifless kbir fuq il-ħajja tal-ċittadini l-oħra. Bil-Malti għandna eżempju, għandna saying, l-eżempju ikaxkar le, mela. Dan ifisser li dak li jagħmlu l-parlamentari jgħid x'inhu leġittimu u mhux leġittimu fl-imġiba tan-nies. Għaldaqstant sostna Pirotta fl-isfond ta' dak li esperjenza l-Parlament Malti fl-aħħar xhur, il-liġi bżonn juża iżjed minn qabel u dan għax se tpoġġi obbligi ġodda. U issa b'din il-liġi se jkun hemm ħafna obbligi fuq il-membri biex indirizzahom, pereżempju il-lingwaġġ fil-Parlament. Mhux veru li xi ħadd jista' jgħid li jrid fil-Parlament jew jitkellem u jakkuża l-ħadd ieħor mingħajr provi fil-Parlament, hemm regolamenti tal-Kamra li ma jħallux suppost tagħmel dan, imma fil-Parlament Malti dawn l-affarijiet isiru kultant l-iktar mod irresponsabbli. Allura jeħtieġ li jkun hemm responsabilità fil-Parlament. It-triq għal din il-liġi kienet twila, iżda fl-aħħar nistgħu ngħidu li se jkollna Parlament kontabbli b'mod li titlob soċjetà demokratika tas-seklu 21.